nisermulkom u nilqawkom għal l-ewwel programm min-naħa tagħna fuq dina is-sensiela li tidher ta' kuljum inkluż anke fit-tmiem il-ġimgħa proprjetà minn wara il-Kwinti. Għas-sena 2021 min-naħa tagħna dan huwa l-ewwel programm. Jiena u Simon iltqajna l-ewwel darba. Allura, illum. Għal-kompliment ta' s-sena hija. Tant ieħor lilek u l-Homeowners Association. Simon, f'dawna il-festi, kien hemm anke xi ċaqliqa fil-Homeowners Association bħala membership jew inkella forsi kellkom anke hemm xi telefonati li kienu xi ftit. Ngħidlek il-verità, sorprendejt ruħi, għax jiena stennejt li fil-festi kulħadd ħaj jikkalma u dawn ma waqafx iċempel il-telefon. Jiġifieri telefon tagħna kien menjat, jiġri jaqta' kol u waqt li qed fuq kol qed tinduna li xatt ieħor qed iċempillek. Alright? In-nies issa qed jidhru jieħdu parir tagħna meta jieħdu parir tagħna x'inhi differenza? Li ħannevitawlek ħafna inkwietu spiss għax ngħidlek kif għandek tagħmilha u meta inti tagħmilha kif suppost. Ħafna drabi tasal għax in-nies maġġor parti tagħhom ma raġenevri. U jekk ikun hemm xwiet naqra mċaqlaq jew irrabjat titlaq tħallih jikkalma u mbagħad terġi' tiġi lura tkellmu għax il-Maltin by and large imġinna ma tanċanna. Rajt tirranġa. U importanti li tirranġa biex ma jkollokx mur ant avukat, ant perit, orti u daw l-affarijiet. U dak huwa fejn nitlu aħna. Nippruvaw li ngħinu n-nies jirranġaw hemm il-proċeduri li trid tal-aġeb ma jafux bihom, jiġera kemm għandhom flus advertising daw l-entitajiet. Ma jagħmlux daw l-education campaigns tajt għandek bżondi, għandek bżondi, għandek bżondi. U nejnu għom, perżim, kif jikdbu itra, lil minn għandhom jibatu, emmin mandux kompjuter ixxuħ, nsibu l-om il-PA number, u najdu intu mid-detali lil minn jidu jkellmu, fimtni. U għat najdlek sorprendenti dal-festi, ma waqaf xie ċempel li telefon, u għedin namlu servizz l-inis biex nejnu għom jevitaw l-inkwiet. U għas-sena l-ġdida nistennew u kol aktar membri ġodda. Yes, yes, dak u għat-trend, għax ma tajċem tajdis ma jennix membri, nistennitlu noħdu l-lum id-detalji dak jinstess u nabatu l-lum il-kar. Għaxa fej għieħti ġi fizikalment. Xe, aħna mux għada formalizzat, inti basically tamel kard biex inti t-identifika ruħek bħala l-homeowner, sawa. Tajjeb, dika kienet l-introduzzjoni wara naturalment il-festi, nerġgħu nibdew niltaqgħu f'dawna il-programmi kuljum fis-seba' u nofs ta' fil-għodu u fit-tmiem u nofs ta' fil-għaxija ġifieri mit-tnejn sal-ġimgħa u mbagħad fit-tmiem il-ġimgħa fid-disa' u nofs ta' fil-għodu u fis-sitta ta' fil-għaxija proprjetà minn wara Kwinti. L-ewwel waqfa ta' temi x'niddiskutu f'dan il-programm, però nagħtu priorità fit-tieni parti tal-programm tagħna dejjem f'kull programm il-kampanja kontra l-abort illi il-Homeowners Association Simon De Bono ilhom nistgħu ngħidu xhur sħaħ attivi kontra l-abort f'din il-kampanja. F'dak każ partikolari ġo kien hemm kienu ċemplu għandna xi membri. Għalnis ma ara xedin jgħidu daw imma tantx nagħti imma tantx għandihin biex noqgħod nara Facebook u mhux Facebook. U tawn il-link u dħalt. U dak kien Doctors for Choice. Da hemm xi grupp ta' tobba żgħażagħ u daw qegħdin jgħidu li huma favur l-abort. Ma nafx argumenti tista' tuża biex inti tiġġustifika li taqta' l-tarbija innoċenti f'ġu f'omma, jew biex tħajjar illum biex taqta' il-bejbi tagħha stess ġo f'omma. U bdejt naqra x'qegħdin jigbu. U l-affarijiet belħuni. L-ewwel net blasfemija attakki fuq il-Knisja, attakki fuq il-qassisin, attakki fuq il-mużew. Da tobba daw. Da tobba qed jipper, da ċempilli wieħed. U għamel komment fuq il-paġna tagħhom. U da għalilhom. Isma' inti taf li meta sir tabib ħadd Hippocratic Oath? U l-Hippocratic Oath li ħadd inti wet ħadd ħalfa solenni li m'intix ħadd tagħmel nistravalenu li ħadd tagħmel kollox biex timantjeni l-ħajja u li m'intix ħadd tagħti permli peseriż li jikkażaw l-arbort. U naħollu l-komment. U da qed jikkwota mill-Hippocratic Oath. M'hemm xejn offensiv. U mbagħad naraw din il-post. All right? Da qed iżeblaħ il-bibja. U mbagħad qed jgħid li tal-mużow huma imġienen, reliġjużi imġienen li jieħdu l-kokaina. Alright? U mbagħad qed jgħid li l-biża' tal-la li hija dak li jżommok fuq it-triq sew għandix nifhem jien, alright, huwa l-kanser ta' dan il-pajjiż. U ejja. Da x'diskorsu. Issa bir-rispett kollu.
Da assolutament ma wiex ħaġa. Da, iddaw tobba ta', jiġi da jikkanċellaw le komment tal-li fakkartu fil-ħalfa liħa, il-ġurament liħa, li jipproteġi l-ħajja ma jamministrax valenu u ma jtixpim li kazaw l-abortu. Dik kien naħħuwilek dik. Imbagħad ma qortajt daw il-porkeriji, dal-xanetti, din il-blasfemija, mhix aċċettabbli. Hemm standards fid-diskussjoni pubblika, aħna nipprovu nispjegaw il xulxin li għandkom raġun ma dal-ħmiġ mhux postu. Rajt jiena nikkoraġġjuhom meta taraw dan l-imbarazz għamlu qafsu subajkom fuq dak il-post u rrapportawha. Għax mhijiex aċċettabbli. Ġo pajjiż li huma 98% nisradin tmur toffendihom bir-reliġjon x'għandu x'jaqsam. Rajt qajd li x'argumenti argumenti għandek favur l-abort. Mhux toffendi l-oħrajn tinsolentom bir-reliġjon tagħhom balla bil-mużow u tal-mużow jgħidulhom fanatiċi reliġjużi li jieħdu l-kokaina. Mhux lingwaġġ sabiħ, ċertament, u mhux tolleranti. Mhux taf mhux hekk, da mhux inkwiet, da mhux ħanġallu n-nies isiru radikalizzati issa. Toffendihom, toffendihom, tinsulentom bl-iktar affarijiet għażiż li għandhom wara li toqtolhom mit-trabi. Mhux inkwiet ħajnqal issa jekk jibqgħu sejrin hekk bniedem tgħaddem l-aħħar wara kollox. Ekku, u il-riħa tat-tarma tinxtam anke fil-kampanja tagħna, Simon. Tkellem dalla ħarwejn flask, wake up and smell the tarmac, xie tijajt? Li kieku dwejn flask u għet mil-mexxija tal-graffiti. Li kieku da ma jappoġġjawx l-abort, daw, il-pro-choicers, kieku da l-iktar għadda favorita tijaj. Għax namurom zazax, jieġildu jamlu l-protesti, jenaqdu ma organizzazzjoni oħra, u ma naqra extreme left, ma għem spazju għal kullħat fil-spektrum politiku ta' Maltax. Dibħal fjura, kieku l-fjuri kollha ħomor tiddejja tarhom, irid naqra l-abjad, il-blu, l-isfar, il-viola sowa. U dak ta' partiklu bħal ma jagħmel ta' spiss fejn qed jispjega fej ċertu familji fħal qormi u l-imrieħel, rajt Christmas il-milita u li għadda, iqumu, rajt, u minflok jaraw x'ħaj jiżeraw fejħalaw l-ħaxix fejħaj saqgħu. Edin ġoġ li da eżistenzjal jiġġieldu tal biex żommu r-raba għal għandhom. Jiġi l-enġinier tal-Infrastructure Malta għallhom intom gawdejtu biżejjeta. U ħaj jagħmlu xeba tarma hawnhekk. Issa jien domt naqra biex fimta, jien nista' nifhem, ħaj jagħmlu issu xi slip road. U ħaj jagħmlu overpass jew ma nafx ħaj jagħmlu biex imorra t-torrijiet dawk it-torrijiet ta' Gazan u Fenek. E tajjeb. Iġvi l-poplu Malti ħajħallas. Għalla ċest tal-biljonarji. Mil-flus tal-poplu Malti, l-għu neddik ma naqbix maħħa. Jekk inti ħadd tmur tagħmel l-avventura ta' xi torrijiet u hemm bżonn xi toroq biex jaslu għandek jiena nassum inti tħallasom inti hux. Inti jekk għandek razzet u jekk maqtuħ naqra mit-triq, dak jiċċarġawk 900 euro kull arblu biex waslulek id-dawl. Mela jiġifieri l-biljonarji mela biċċa bidwi mejjed bil-ġuħ. Imur iddaħħal kaxxa pastart, ittuħ 75 cents tagħha il-pitkali. Imbagħad tibgħu 7 euros kull waħda. Alright? Dak iva nġalluh iħallas tal-arblu. U mbagħad ħa nagħmel isu airport ġej, slip road u flyover u ma nafx ħa jagħmlu. U mbagħad inħallsuh mill-flus tal-poplu Malti. Apparti dax diskorsu. Tmur fuq il-gabellotti tgħidlhom intom gawdejtu biżejjed. Minnu dal-bniedem biex jiddeċida minn gawdi biex. Mhux qbiela għandhom? Il-qbiela tiġi espropjata għall-użu pubbliku. Access road għall-proprjetà żvilupp privata mhijiex użu pubbliku, hija uża privata. Jien fl-opinjoni tiegħi li tiġi tista' tiġi kontestata fin-Unjoni Ewropea. Dak mis-somm meta bnuhom ra li kien hemm l-infrastruttura. Mhux taqlab diewa biex tagħmel l-infrastruttura għal xi ħadd privat mill-flus tal-poplu terġa' mela tissaqlarx mingħand il-bdiewa illa m'għandhom il-mijiet ta' snin. Għanajt, umba taħallas il-poplu Malti tal-ispejjeż biex jibbenefika il-privat. Jien ma nabbix magħha. U di, hija naqra twila, il-daqt jgħidu kemm huma arroganti l-infrastruttura Malta qegħdin jagħmlu ċertu offert bla permess għax inti tagħmel xi ħaġa meta għandek permess. Jekk inti tapplika biex toqgħod daru tibnija flezzijiet, l-ewwel tapplika. Mbagħad joħroġ il-permess, mbagħad tibda tagħmel, mhux tibda taħdem qabel. Aħna qed nifhmu li m'hawnx permessi biex jagħmlu da li qed jiġi propost milli qed nara mill-artiklu. U konfermaw wieħed mill-periti ta' Infrastructure Malta li dal-bypass flyover ma nafx ħajkun huwa torrijiet.
muwiex għall-użi pubbliku, huma speċifikament tat-torijiet, u t-torijiet huma privati, t-torijiet mhumiex tal-gvern. Ġi dak kien hemm. U jiġu minn kull imkien pratikament. Ma nistax nifhem, onestament ma nistax nifhem. Simon ħamorru Franza trid. Norru Franza. Aktar problemi. Jidher li fi Franza hemm il-bird flu u probabbli hemm deċiżjoni li jinqatlu ħafna. Issa il-World Health Organization qed twissi biċċar li l-pandemija li kienet jistennew mhijiex il-COVID. Il-COVID huwa virus Ċiniż li ġara fil-Chinese New Year. Il-Chinese għandhom New Year li x'Marzu minnha li dejjem l-istess. U f'dak il-perjodu ta' Chinese New Year, da iċ-Ċiniżi ta' Ċina kollha jsifru. U ċ-Ċiniżi li jgħixu barra meċ-Ċina kollha jmorru dar. Allura għandek mijiet ta' miljuni ta' nies fuq l-ajruplani imorru u jiġu lura l-Ċina. The biggest human migration in the world, jgħidu la di. Għarajt, għax kullħat jisifer, kullħat anki f'qar. Issa, dik kien hemm imxija eżaġerata minħabba l-ajruplani u n-nies tal-ħoddej. U kienet virus ġdida u ma konniex preparati għaliha. Imma mhux di qed jgħidu li l-pandemija qed nistennew hija xi ħaġa oħra. U issa jista' jkun għand-indikazzjoni x'ha tkun. Għaliex? Għax inti għandek l-influenza normali, għandek il-COVID li huwa tip ta' bird flu, u issa għandek xaba bird flu oħrajn qegħdin joħorġu. Li Franza issa ħajkollhom joqtlu ma nafx kemm il-mitelf papra għax hemm il-bird flu mhux Franza biss, ħafna pajjiżi fl-Ewropa, anki fiċ-Ċina, anki barra mill-Ewropa, qed ikollhom joqtlu. Għax daħal il-bird flu issa fil-fittju. U issa xi kaċċaturi ġo dal-pajjiżi talbhom l-awtorità s-saħħa ma tħabdu xi ħaġa ġibu għall-università ħan nittestjawha u qed isibu il-bird flu fl-għasafar migratorji. Iġi laqas għandek bżonn ajruplan għax issa ikun hemm il-passa tal-għasafar u jġibuha magħhom. U għalhekk hemm bżonn li neħelsu malajr minn dal-COVID nibsu l-maskri naħslu idejna ma mmorrux barijiet niżżablu paċevil biex di tgħaddi. Biex jekk imbagħad tiġi l-oħra, inkunu ħlisna minn di, mhux għadna tniġġieldu di u hemm pandemija ikbar. Mela, u dan l-aħħar propju f'dawna l-ġimgħat tal-festi, il-professur Charmaine Gawċi tkellmet xi ħaġa fir-rigward tal-vaċċin u dawk li qegħdin jippreparaw biex ngħidu hekk il-ħajja tagħhom anke bulied ġodda. X'qalet eżattament il-professur Gawċi? Il-rata tal-iżvib tal-vaċċin u mamlu 20 sena riċerka kellhom il-flus, ħanna tkellmu ċar kien hemm is-sigħat, imma dak li stoltu jieħu bejn 10 snin u 20 snin daħlu għaf siċċu. Għaruma ma jafux eżatt dak kollu li jista' jiġri. Rajn? Issa baby meta qed jiżevlu b'ġo fik jipproduċi xi ħaġa jgħidulu stem cells. U dak jeġixxu ġo ġisem differenti minn ċelluli oħrajn huma unik għal babies. Fil-fatt jekk jitlef suba terġa' tikbirlu s-suba jekk għandu xi difett tirranġa ruħa. U mhumiex ċerti eżatt kif ħaj jgħidixxi l-vaċċin. Issa l-vaċċin ikun attiv ġo ġismek. Bej jerġib 4 ġemat u 8 ġemat sakemm qed jibnilek l-immunità. Allura id-Dipartiment tas-Saħħa professor Issa Charmaine Gawċi qiegħda tirrakkomanda. Jekk intom ħadd tieħdu l-vaċċin, tinqabdu x'tqal għall-inqas għal xahrejn. Aħna qegħdin ngħidu għal tliet xhur. Ġi ħalli l-effett tal-vaċċin u l-booster jgħaddi. Mbagħad taħsbu fit-tfal biex ma jkunx hemm għax għadhom mhumiex ċerti. Rajt probabbli m'hemm xejn ta' imma err on the side of caution. Ħanieqfu hawnhekk Simon għal ftit reklami, nerġgħu niltaqgħu minn hawn u ftit tal-ħinieħor dejjem nappellawlkom biex tħarsu sew u tagħmlu servizz tieħdu servizz anke f'dawn l-aħħar xhur kemm inna f'din is-sitwazzjoni tal-COVID-19. Il-programm tagħna b'mod partikolari Simon kien dejjem jantiċipa anke ċirkostanzi f'dawna il-każijiet illi kienu qegħdin joqtuna. U saħansitra anke bassart illi fis-sena l-ġdida Simon il-każijiet se jiżdiedu. Jidilli li anke bid-data preċiża kont kellimt. Aħna għandna konsulenti li jitkellmu magħna fl-apert, kemm li jaħdmu fis-settur privat, kemm barranin, għax bħala Federation of Estate Agents għandna ħafna klienti barranin.
u nibqgħu ħbieb magħhom. U kif ukoll dawk li jaħdmu ma' gvern, u magħna jista' jgħidu xi ħaġa li ma' gvern qed jibblokka għax ikun politically incorrect. Right? U aħna ma niddejqux ngħidu, ma x'aħna politically incorrect jiġifier bil-Malta ngħidu tgħidha kif inhi. Right? Blakantu niri. U għamilna mathematical extrapolation ta' xiġri jekk in-nies f'dawk il-ftiġra net qabel Christmas. Imur jiżablu ġol-barijiet Pacifil. Jew kif fil-faġġara u bassarnija semenja, tella għawdex, aħna pal-estate agency konnu nafu, għax ikollok daw l-irsiset u l-villel u l-appartamenti xortlet. U fej soltu fil-Krismis ikunu barranin li joħduhom d-darba ikunu Maltin. Unkera kollox, kollox inkera. Għala, għax daw li jħobbu jmur jiżablu barra fil-barijiet, kienet jaħsbu li l-barijiet mux ħajiftħux fil-fat fetħu. Rajna xġara Pacifil. Ekku. Anke l-belt. Anke l-belt. U allura għalħan għamlu l-parties. Issa, bejnietna, jekk inti għamilta ma sħabek tal-uffiċju, inti bqaj ġol babil. Jekk inti għamilta ma l-koġini, jew ma mo kummissirek u n-naputju, bqajt fil-babil, imma daw il-ħbieb, il-klikek għamlu għom, un bad xamlu, daw jgħamlu l-hopping, minn razzetta razzetta għawdex. Daj mur parti għandak u dak mur parti għand liħor. U aħna qabadna l-matematika, mela kemm idum biex toħodha? Ħa toħodha fl-ewwel ġurnata, fit-tieni ġurnata li tibda tiżabel u titħallat u tmur il-parties, u mbagħad kemm għandek l-incubation period. Għax dak għandu incubation period bejn 12 il-ġurnata u 14 il-ġurnata. Flim periodu inti infettiv, u meta dak il-period tkun effettiv, meta inti ħadd infetta l-xi ħadd ieħor. Jiġifieri din hija ħadta inti Mbagħad tajt għal xi ħadd ieħor, x'inhi dik id-data li mbagħad ikun hemm splużjoni? Għax jekk intom qegħdin 15 ġol għazzett, wieħed qed jgħal 15. Mbagħad dawk il-15 ħajmorru x'imkien ieħor. U aħna l-matematika jgħidulha extrapolation tagħmel model ġiet fis-sitta ta' Jannar. Mbagħad qegħdin naraw ċara hawnhekk li hawnhekk eżattament fis-sitta ta' Jannar ħarġu artiklu fejt jgħid li kien hemm 224 infezzjoni fej il-medja kienet bejn 80 u 100. Issa di basarnija. L-awtorità tas-saħħa, il-Ministru Chris Fern tas-saħħa xarmejn x'ismu dak l-epidemiologu Bartolo Barbara kol isma' għodu attenti tagħmlu xċuċati u għodu mal-familja. Jien mal-familja bqajt. Baqgħu xi tmur noqgħod niġri barra. Ma ħadd ma nant ħadd u ma tajta lil ħadd u l-maġġor parti ta' Malta kamlu, ma ċertu nies m'għamluwiex. U kull darba qed tiġi li dawn il-ċertu nies huma l-problemi. Il-maġġor parti tal-Maltin jobdu huma nies intelligenti huma nies rispettabbli. Imma hemm dil xi ħaġa, rajt jista' jkun problema politika wkoll, għax kien hemm kien qalilna li di mhix problema li di ħadd għaddi u morru gawdu u daw l-affarijiet kollha. Daw huwa żmien fejn qogħdu attenti u għaliex hija importanti. Wan qed imutu xjuħ. Men ti toqtol l-lob u kol missiri kol nantek. Jo, għomu missur nannet tal-ħabib tijak, għax dik inti titekollok kontat miegħu u l-probabilità kontat ma' ħabib ħajkollok. Mel inti titkun il-periklu għal-ħajja tal-ġenituri tal-ħabib tijak. Mbagħad hemm xi ħaġa oħra, mbagħad hemm l-ekonomija. Aħna kemm ħandumu sejrin lockdown u niftħu u lockdown. Di jekk nagħmlu lockdown sewwa li suppost għamilnija dik id-nar, tiegħek. Jekk aħna ma nħallux il-barranijiet lo hekk li kuku għamlu xi test fuq l-ajruplan jew fl-airport qabel ma ġew jew meta mhux minn dawk ta' jumejn ta' ġol l-airport tittamel għat-test 15 minutes daqshekk idu. Inti siġillajt bħal m'għamlet New Zealand. Rajt, imma jekk ħadd toqgħod tiżabel u kulħadd bla maskri u kulħadd ġo barijiet, imbagħad dan li ħajġri u bassarnija u ġew. Sal-ġurnata ġibnija tajba. U aħna maħniex esperti ħan nitkellmu ċar. Da loġika qegħdin nużaw. Aħna nieħdu l-pariri mill-esperti. Għallunna kif tiġri u skont il-pariri tara ħdimnija. U ġiet eżatt dik il-ġurnata. U it-tilqim beda, però naturalment għal frontliners u għaxjuħ fil-ġimgħati li ġejjin, però anke il-President ta' Malta, li wara kollox huwa tabib. Tabib. Anke biex jagħti eżempju ħadd il-qima. Il-President George Vella huwa bniedem li jġib rispett kbir mill-poplu Malti, rajt għandna xu tabib. U tabib soltu jkunu nies serja apparti minn daw Doctors for Choice jew the board. Imma tabib normali huwa bniedem ta' rispett kbir fil-familja, fis-soċjetà, fil-politika.
U tinħaġa daħi leads by example. Fint? Marħada. Mal-lowel. Iġveri issa għaw il-vaċċini. Hemm xi problemi żgħar bil-vaċċini li pereżempju qed idumu wisġ ġol-friġġis. Hemm xi problemi għax daw li għażel il-gvern, gvern għażel diversi. Waħda minnhom li għażel il-Pfizer trid iżomma minus 70 ġol dak u jiġri tkollok freezer speċjali. Jiena għalija hemm bżonn idaħlu l-Pulizija u l-Armata li huma żewġ forzi disċiplinati. Malli jiġi beċċ, ikhom bżonn morru lilhom bit-taxi, nibatulhom il-bolt jew xi ħaġa. U mass production, jiġri inti toħroġa. Tiddifrostja minn għalli għadu jagħmlula dilution times 3 u times 5 għax tiġi naqra konċentrata, alright? U jtulhom dak l-istess m'hemmx ħafna pjanar. Il-Bolt u t-taxis u l-Uber u l-manafxanna Malta, dak ma tantx qegħdin jaħdmu biss bħalissa, nqabduhom. Alright? U hemm bżonn organizzazzjoni issa mhux minn daw tal-isptarijiet u minn daw tal-università. Bir-rispett kollu hemm amministraturi aħjar huma tajbin għall-università sptar. Imma vaċċini hija xi ħaġa differenti. Aħna qed nindunaw li diversi pajjiżi qed jużaw l-armata u qed jużaw dik il-forzi oħra ddisċiplinata li l-Pulizija. Għax dawn huma disciplined forces, daw jiddiljaw. Id-deadlines tagħhom mhux huwa naqra l-ewwel hemm. Id-deadlines tagħhom jista' jiġru xi ħaġa kbira jekk ma tagħmel xi ħaġa meta supposta. Suġġiment tagħna hija ninvolvu l-armata l-Pulizija fl-amministrazzjoni tagħha. Jagħtu tilqim in-nurses imma xedju lu kif isir dak aħna tal-opinjoni li bħal meta jagħmlu pajjiżi barranin nagħmlu aħna Malta bl-armata. Il-pubbliku ġenerali skont il-Ministru tas-Saħħa Chris Ferd qal li l-vaċċin se jieħdu minn Mejju. U diġa ġi on the 26th of December, fi situation ta' December ġi wasal, u da bdew joħorġuhom. Hemm xi problemi ta' supply tal-Pfizer u hemm problema xi tiża' minus 70 ma tistax iġib kwantitajiet. Jien personali nippreferix l-AstraZeneca. Għax l-AstraZeneca huma fil-fatt li għamlu użaw l-RNA actual, ma użawx il-spikes, nara komplikata, tal-Pfizer għandhom il-kuruna tal-korona. U dak jipproduċi T-cells, li għas sistema wahda. Tal-AstraZeneca ġabu virus propju. Mid-DNA slice jaw il-bicċa li huma l-switch li iġal il-ġisem jiproduċi l-antibodies. U dak m'hemm bżonn tagħmlu minus 70 minn għalija ġo friġġ normali joqgħod jew xi minus 5 jew plus 5 xi ħaġa hekk qiegħda. U l-Ingliżi qed joħorġu mass production, jiġifieri tajjeba mill-gvern li ġab naqra minn dawk. Imissa bżonn naġluha. Issa bżonn dak li kien hemm inmexxuha u nmexxuha sewwa. U naturalment Simon l-anzjanità tagħna hux veru huma l-iktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà. Hawnhekk għandek il-President tal-qagħda ta' xjuħ u qabel kien hemm Sur Philip Kirkop li kien qal xi ħaġa simli. Hemm implikazzjoni politika fi għadi. Ix-xjuħ huma bejn 30 u 35% tal-votanti ta' Malta, over 60s, xi 30% tal-popolazzjoni. Issa iridu jingħataw l-attenzjoni li jridu, għax anki tmur fuq is-social media, fuq il-Facebook, isma' u hija dak għamlu żminu. Jekk bħal dak tal-enġinier tal-infrastruktur Malta u hija gawdejtu biżejjed. X'iex diskorsu da? Alright? Jiġifieri huma vulnerabbli, ħasra sakkarnihom ġo d-djar, ishom ġo ħabs. Ġo id-dar ta' xjuħ li hemm bżonn ikunhom investigazzjoni u jittieħdu passi kriminali kontra minn qed jagħmel il-purċinellati hemm ġewwa. Sakruhom ġo l-kamra. Imma aħna qed ngħidu jien aħna dejjem mhux minn Marzu. Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju, Awwissu, Settembru, Ottubru, Novembru, 10 xhur ġewwa ta'. 10 xhur għadda ma jistax ikun. Mhumiex aċċettabbli dawn l-affarijiet. Jiġi da qed jgħid isma' l-anzjanità tagħna trid tirrispettahom u tant hija importanti li fil-kmandamenti l-10 kmandamenti għandek l-ewwel tlieta li għandhom x'jaqsmu m'Alla. U mbagħad l-ewwel wieħed li għandu x'jaqsmu mal-bliedem, alright? Irrispetta l-missiere kollhomok. Jiġi mill-kmandamenti l-ewwel tlieta tal-Alla, mbagħad ġi jitkellem fuq il-bniedem u l-ewwel kmandament fejn jitkellem bniedem irrispetta l-missier jiġi jgħidlek irrispetta l-anzjani tiegħek. Simon, se jkollna neqfu hawn għaliex il-ħin bħal dejjem jaħrabilna.
u allura namlu appuntament għal programm ieħor bħal dan. Tinsewx, dawn huma programmi li jixxandru ta' kuljum mit-tnejn sal-ħadd, programmi li jixxandru fis-seba' u nofs ta' filgħodu, fit-tminja u nofs ta' filgħaxija, mit-tnejn sal-ġimgħa mbagħad fil-weekend tkun tistgħu issegwhom fid-disa' u nofs ta' filgħodu, fis-sitta ta' filgħaxija anke fuq Facebook.